Handyman, salesgirl, cameraman. Probabbli kif qed jisimgħu dan is-servizz tal-promozzjoni tal-ugwaljanza diġà ollu għajnejhom u se jiġbdu li widnejja. Propju dawn il-kliem jidhru f'reklami, speċjalment fuq il-gazzetti u f'dan il-kuntest, il-Kummissjoni Nazzjonali għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza ħarġet stqarrija favur iktar inklużjoni anki fir-reklami u fis-sejħiet għal-numru ta' xogħlijiet. Aħna fil-kliem u fl-images li npoġġu fir-reklam kunu ċerti li nkunu inklusivi. Mbagħad naraw min japplika u skont min japplika aħna nagħmlu l-għażliet tagħna. Dan ifisser illi inti jista' jkollok li fej qabel kont taħseb illi dak il-grupp ta' nies forsi ma m'għandhomx il-kwalifiki li għandek bżonn, ikollhom. U allura ikollok iktar ċans ta' għażla wiesa għal bżonnijiet tiegħek u allura l-post tax-xogħol tiegħek għandu jimxi aħjar. Dan l-appell mill-Kummissjoni għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza ġej wara li kumpanija kbira fil-qasam tal-ivvjaġġar ħarġet sejħa ta' xogħol strettament għall-Filippini. Is-Sinjura Lajviera spjegat ma' dan l-istazzjon li bħala medja jkollhom l-40 rapport fuq reklami li jidhirlhom huma diskriminatorji. Spjegat li mill-2014 hawn dawn ir-rapporti naqsu bin-nofs iżda b'eżempji prattiċi spjegatilna x'tip ta' kliem diskriminatorju jidhru saħansitra anke fuq billboard. Biex inkunu xi ftit niggieża staqsejna jekk is-soċjetà llum saritx wisq sensittiva li tħossha diskriminata b'imqar kelma. Iżda il-Kummissarju għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza qalet li dan mhux il-każ. Inti qed tgħid handyman, f'moħħok ħajġi a man, raġel. U aħna qed ngħidu isma' inti iftaħ għajt handy person, kulħadd nisa u rġiel u di f'kull ċirkostanza biex jekk qed ngħidu sales woman ngħidu sales person jew shop attendant. Filwaqt li komplet tisħaq fuq l-ugwaljanza, is-Sinjura Lajviera qalet li fil-biċċa l-kbira tal-każijiet meta l-uffiċċju tagħha jiġbed l-attenzjoni min ikun qed jagħmel ir-reklam dlonk jirranġa l-pożizzjoni tiegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.